Jinsabu fl-aħħar fażijiet ix-xogħlijiet li qed isiru fuq il-ġnien tal-Marina fil-Pjetà li qed jiġi riġenerat permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Korporazzjoni għar Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir il-GHRC u Ambjent Malta. Ix-xogħol ta' riġenerazzjoni fuq dan il-ġnien li jkopri 4400 metru kwadru jinkludi l-ħolqien ta' passaġġi ta' madwar 210 metri għal użu ta' sewwieqa ta' roti u joggers. Dan il-passaġġ jiżgura aċċess mingħajr ostakli u jnaqqas ir-riskju għal min ikun qed juża il-ġnien għal finijiet ta' rikreazzjoni. Madwar 980 metru kwadru ta' passaġġi ġew mibdula fil-waqt li sar titjib fil-faċilitajiet rikreattivi, il-funtana u s-sistema tad-dawl tal-ġnien. Qed isir ukoll restawr u manutenzjoni fuq il-monumenti preżenti. Ambjent Malta għaddejja fuq xogħlijiet ta' tisbieħ fejn se tkun qed tħawwel diversi siġar, arbuxelli u pjanti staġjonali. Biex jikkumplementa x-xogħlijiet ta' tisbieħ, Ambjent Malta se tkun qed tinstalla sistema ta' irrigazzjoni li se tippermetti t-tisqija l-pjanti mħawla kemm fix-xhur sħan tas-sajf u dawk tax-xitwa. Is-Sindku tal-Pjetà Stefano Favo qal li l-ispazju se jkun apprezzat mill-komunità, speċjalment mill-familji u l-anzjani. Dan il-ġdien loqna spazji kemm ta' rikreazzjoni għat-tfal, spazji fejn l-anzjani jistgħu jpoġġu bil-qiegħda jistru fuq bankijiet, għandek żona wkoll fejn tista' ssir attività fiżika. Ovvjament jiena nappella illi once illi jibda jiġi n-nies jibdew ġejjin f'dan il-ġnien nżommuh nadif kemm jista' jkun u l-bogħod minn kull vandaliżmu. Il-Ministru għall-Ambjent u Enerġija Mirjam Dalli qalet li dan huwa proġett ieħor ta' spazju miftuħ għan-nies. Huwa ġnien li jinsab flok li konventa li ħafna u ħafna nies iżuru, però li għal ħafna snin tħalla mitluq. U allura permezz għall-ħidma ta' dawn iż-żewġ entitajiet flimkien minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra ser inkunu nistgħu niftħu dan il-ġnien biex ikun qed jitgawda minn kulħadd. Hija temmettajt li l-inizjattiva tkompli taqqat mal-katina ta' proġetti oħra biex iż-żona tal-Port il-Kbir tkun mamra bi promenad kontinwu modern u sigur.